jiena Lu, Klara u parteċipanti ieħor Kelżamit konna magħżula mill-Youth biex nipparteċipaw proġett barra minn Malta fil-ġewwa Rumanija fejn konna niddiskutu ċittadinanza attiva. Fija kien diversi pajjiżi oħra, diversi żgħażagħ oħra minn pajjiżi differenti b'lan wieħed biex inħeġġu iktar żgħażagħ jipparteċipaw fis-soċjetà u fid-demokrazija fil-pajjiż tagħna llum ġurnata. Il-pajjiżi kienu fosthom kienu Malta, Rumanija, Slovakkja, Litwanja, Czech Republic u Maċedonja. Personalment nistan imur tajjeb ħafna. Tara kultura differenti wkoll fuq pajjiżi oħra, tara eżempju bħala tkellimna wkoll fuq ekonomija u tara naqa' differenza bejn pajjiż u ieħor. Maħna wkoll kif qal Matthew suġġett kien biex inħeġġu aktar żgħażagħ ikunu attivi fis-soċjetà li bħala jivvutaw. Notajna kemm Malta qiegħda tara forza ta' ħadd ieħor bħala daw il-pajjiżi eżatt daw il-pajjiżi komparat ma' daw il-pajjiżi notajna hekk. Ukoll forsi rajna wkoll li ċertu inizjattivi li hu l-gvern jista' jħeġġeġ ħafna nistgħu nagħtu opinjonijiet lil ħadd ieħor biex jħaddamhom ukoll biex jħeġġeġ iż-żgħażagħ. Għasfada li hemm iktar xi jsir ovvjament, però nara minn fejn bdejna aħna jiġifieri bħalissa qegħdin tajjeb ħafna jiġifieri żgħażagħ parteċipanti fil-pajjiż kemm jivvotaw eċetera, jiġifieri tajjeb.